applauset hemmek, zifna verament, helwa minn dan sil-dan studio u jina sasa nilqa il-koreografa ta' dan it-tim għalikom, Miss Elaine Buhajar! Hello, Ian. Kif għana, Elaine, kolossew? Tajba. Il-weekend it-tajb. Lilkom ukoll, il-telespettaturi ukoll. Grazzi ħafna ukoll anke ta' l-interventi li kolkom waqt il-programm tagħna, l-ispettaklu ta' Sfin huwa eċċezzjonali minn dan sil-dan studio u Elaine llum qed hawnhekk għax verament aħna nħedu pjaċir inxandru aħbarijiet li jkunu verament sbieħ, speċjalment issa f'dal-qasam ta' Sfin. Elaine u t-tim tagħha hekk qed ngħid sewwa Elaine. Sa tkunu sejn proprju boot camp ġewwa l-Ingilterra. Eżattament, din hija proprju t-tieni sena li x-sena li għaddit. Ok, vodi ġa kontu esperienzajtu għaddit. Kienet l-ewwel darba sena li għaddit, morna Pineapple Performing Arts, Joke Covent Garden, Londra. Għaddit kom jifa xena għaddit l-esperienza kol mort emmek. U l-esperienza temmek mux biss illi tiħu l-talim kif taf inti, pero tintaqa ma ħafna artisti. Pineapple Studios qed ngħidu fejn anke jitrejnja Justin Bieber, hemm ħafna Beyoncé, imorru hemmhekk propju biex jagħmlu t-taħriġ tagħhom. Fil-fatt it-tutors li ħajkunu qegħdin jagħtu t-taħriġ lill-istudenti huma propju l-istess tutors li ħadmu ma' dawn l-ismijiet verament kbar. Apparti minn hekk jien is-sena li għaddiet esperjenzajna wkoll. Xi ħaġa verament sabiħa li x'ħadimna fuq workshop fuq il-music kill Mamma Mia mal-cast. Din is-sena minħabba li għandi studenti iżar fleta, se nkunu qegħdin naħdmu mat-tim ta' Disney fuq il-musical fuq il-workshop Aladdin. Li huwa l-iktar musical biex ngħidu hekk popolari bħalissa fil-West End li huwa wkoll musical ġdid. Hija esperjenza verament. Kenna l-esperjenza li ngawduha din ukoll mal-cast ta' Lion King. U anke ta' Le Miserable kienet esperienza verament sabiħa. Naf il-tfal sa' tal-limom u sa' tkun a step ahead f'dak li qed tagħmel ovvjament it-talim li tagħti wkoll Elaine vuol diri ħajkun qegħdin jittoppjaw dak kollu li kun qegħdin jitalmu speċjalment u mbagħad aħna naraw ir-riżultat ta' dan kollu waqt il-programm tagħna u anke fix-show. Anke waqt ix-show. Ekku, għaliex huma propju l-istess studenti l-età tagħhom dvarja din is-sena minn 9 qisu sa 14-15 il sena fil-waqt li s-sena li għaddit kelli. Jobdu Elaine. Jobdu. Jiena dixxiplina ta' ħafna jien tafu intom tafu. Lele, jobdu. Dixxiplina ta' ħafna, però nista' ngħid l-istudenti verament. Grupp ta' 80 hemm kollox, jiġifieri ħajkolli quite a handful imma studenti. Esperienza sabiħa. Kważi kważi jekk qed neħu gost anke għalihom li sa tkun qegħdin tesperjenza hawn. Grazzi ħafna Elaine, grazzi wkoll tal-li tkun magħna waqt il-programm tagħna. Elaine llum dan sil-dan studio u Sfin kien kollu f'idejn il-koreografija kollu f'idejn Elaine u aħna sa nkomplu propju il-programm tagħna llum waqt il-programm tagħna sa nkunu qegħdin nurukom video mill-Lisbon.